Att legali ġdid deskritt bħala Jobs Plus se jara li min jirreġistra x-xogħol ikun ġenwin fil-waqt li min jaħdem ma jkunx sfruttat. L-att li tnieda mill-Ministru tax-Xogħol u ċ-Chairman tal-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ jiffoka fuq 5 aspetti: it-tneħħija tal-prekarjat u l-abbuż, l-underemployment, id-deskrepanzi fil-ħiliet, it-tluq mill-iskola kmieni u t-taħriġ kontinwu. Fost proposti konkreti fl-att li jrid ikun approvat mill-Parlament hemm riforma fil-mod ta' kif jirreġistraw in-nies. B'mod simplifikat mhux se tibqa' ssir distinzjoni bejn dawk li jirreġistraw iżda kollox huwa bbażat fuq kemm wieħed irid jaħdem jew le. L-ewwel multa għal dawk li jinqabdu jħaddmu ħaddiema bla ksib tax-xogħol se tiżdied minn 58 euro għal 500 euro. Multa li tista' titla' l 2500 euro jekk il-każ jispiċċa l-qorti. Ta' kuljum isiru madwar 25 ispezzjoni li minnhom jirriżulta li nofs il-ħaddiema ma jkunux irreġistrati. L-ispezzjonijiet se jiżdiedu se jibdew isiru wkoll matul il-lejl u fit-tmiem il-ġimgħa bin-numru ta' spettorat mistenni jirdoppja minn 8 persuni għal 14 jew 16. Clyde Caruana, Chairman tal-ITC, qal li minn Ġunju d-dieħla sistema ġdida ibbażata fuq il-ħiliet u jekk wara 3 xhur li persuna tibda tirreġistra din tirrifjuta l-għajnuna se tirriskja sanzjonijiet. Dawk il-persuni li jirreġistraw għandhom id-dritt li jaħdmu 240 siegħa ta' xogħol fis-sena basta ddikjarati. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol saħaq fuq l-importanza li l-inqas ħlas li ħaddiem jista' jirċievi hija l-paga minima u hekk ma jkunx hemm lok għal prekarjat. Żied jgħid li tibqa' prijorità tal-Gvern li jassigura li l-ħaddiema jkollhom l-opportunitajiet kollha meħtieġa għax-xogħol.